Nilqakom għattini podcast. L-għurriħet intlaqa tajjeb sa 30 milu ċekjajt raw hiktar minn 25,000 fuq Facebook views. Barra fuq YouTube u ħrajn. Issa fil-fatt, rrit ngħidilkom li barra tistgħu taraw dan fuq Malta Premier Facebook page. Hemm ukoll Malta Premier YouTube channel dejjem u issa fuq Spotify. Morru biss għal Bużu Premier u fittxu Spotify. U dan kollu jista' qed isir grazzi għal Simon Abela. Il-persuna li hu l-moħħ wara dawn l-affarijiet tekniċi ngħidilhom jien għax da f'idejhom, aħna naraw biss. Illum min għandi mistieden, ta' kelli l-Anabela rrid f'ċertu ħin dal-waqt stennewna għax diġà kellimtuni, battuli mistoqsijiet, kollha għaddew taħt l-Anabela u kollha għandi risposti għalihom. Tinkwitawx. Ibqgħu wkoll għax da jiġi rrekordjat ftit qabel joħroġ, allura ma tkunx tistgħu dak il-ħin li tiktbu jew li tibatu xi messaġġ noħorġu dak il-ħin, però ġimgħa ta' wara joħroġ. Fil-fatt għamlu hekk illum ukoll li ibatu aħna narawhom ukoll għax dal-programm hu tagħkom. Jiena x-xewqa tiegħi u nemmel li tasal diġà qed nitlobu ħafna li jkun dirett. Ħalli bniedem iċempel, jitkellem u jiddiskuti anke mal-mistieden li jkolli. Però għalissa hekk għaluli li jridu jagħmlu, ikun hemm raġunijiet għaliex, però għaluli ma naqtax qalbi nistenna u l-affarijiet jiġru kif nixtieq jien. Miegħi min għandi? Ħabib antik, ngħidlu futboler, ngħidlu coach jien, ħabib. Għax kien wieħed milli kien jisponsorjani flimkien mal-Hans, ma' Tony il-Hans, ma' Vince, profeta Vince kien, mintu kont taħdmu miegħu bil-ħwejjeġ, Jesmond Zarafa. Jesmond jien niftakru plejer mal-Belt, niftakru plejer mal-Furjana, kienu ħadabi kbira ġezma, meta mort mal-Furjana l-Beltin. Miners. Miners? Xorta ma ħadux gosta. Anka Sandro Mikallef kien mal-Furjana Miners, ta? Sandro kien plejer tajjeb, Kont coach tiegħu jien fil-Miners. Bat mal-Furjana fottieħ. Kont coach tiegħu fil-Miners. Kont coach tiegħu ta' Sandro jien fil-Miners. U Belti wkoll. Anzi, razza Belti sewda. U niftakrek ma' Biki Kara. Dak mhux Miner kont imma. Le, fi żmien Viktor Zammi tal-lajt il-għed. Int kont ma laqwa, coaches, presidenti, Viktor Zammit, Joe Caruana Karin. Imbat kont ma xieħa inti? Mela, ma Viktor bħala coach. Dak jitkellmu da. Ma Dione dak iż-żmien kien ma ta' Tumas, ma Matthew ta' Tumas. Jiena kelli ħafna ġifieri nies li għalija jiena dejjem ngħid u dejjem nikkummenta. Kif jispiċċaw daw n-nies bus il-futbol jispiċċa. Fuq dik li tinkelmu. Illa għaliex jiena dejjem nikkummenta fuq daw l-affarijiet. Jiena u inti u kull minnu bħalna coach, player, iż-żgħażagħ imorru fin-nursery. L-MFA. Kull mum involved fil-futbol. Ġurnalisti, referees. Jekk daw in-nies li qed jgħinu l-klabs Maltin jispiċċa l-futbol Malti. Illa għaliex il-futbol imexxuh daw in-nies li jagħtu kontribut lill-futbol. Jiena u inti niftakru żminijiet sbieħ u hawnhekk nixtieq ngħidlek li ħadd pjaċir meta qalli Sandro biex niġu qalli ħajkun hemm bil-Bużu. Anke kif qalli ngħidu l-ġesmat u żgur. Għax inti kont fil-pik tal-futbol Malti u inti il-futbol ta' żmienna taf kif kien hawn 7-8 timijiet tal-livell għoli. U daw in-nies kienu jagħtu kontribut il-futbol. U daw ma tantx jieħdu lura, ftit jieħdu. U qed nibża bus mill-futbol. Ħafna minnhom fallew. Ħafna minnhom fallew fil-business tagħhom. U qed nibża mill-futbol li xi kultant daw in-nies qed jiġu warbin anke min-nies tagħhom stess. Li kif jispiċċaw daw in-nies, il-futbol jispiċċa. U jiena dejjem ngħid u ħanajt kelma li ngħidha. F'kull programm li mur dejjem ngħidha. Jekk mhux kulħadd se jiftaħ għajnejh jingħaqad flimkien u jħobb il-futbol Malti, il-daw in-nies jirrispetthom.
Jien li jien involut fil-futbol u l-players biex jilabu jridu jħallsu, mhux jitħallsu. Illa lix il-ħajja tas-soċjetà kif inhi mhux faċli llum, mhux bħal żmienna bus. Futbol biss, ma kienx daw it-television fuq. Inti taf xi ġifieri għandek it-tfal u taf xi ġifieri u kellek hook player ġifieri taf xi ġifieri. Imma l-presidenti u l-kit managers u team managers, daw in-nies li jagħtu kontributu, daw li jagħmlu l-gerijiet. Kif jispiċċaw dan in-nies bus? Jinnu minnek bus. Inti ħajtek dejjem futbol. Għalfej tajt mill-futbol. Għalfej twarra, għalfej ġejt ma tajtux kasu l-futbol. Għax imbagħad l-ewwel ħaġa jien kont kif nara logħba, kif nara plejer fit-triq. Ara Jesmond, ara Joey, ara Sej, ara Derin. Illum tara Brażiljan, ta' kien fil-futbol, hemm wieħed biħil frott ħdejja, ta' wieħed Malti. Għalli jimpliq bil-Malti, għalli plejer ta' su plejer int. Ejju, għasna fa' minn għalli jilab. U kemm il-darba mmur naħdem ikun ġoħanut, jimpliq da' plejer tal-futbol da. Minu da. Jista' jkun plejer kbir, ma nafx jkun plejer kbir, ma nsibx qed biħil frott. Tajjeb. Però hija xi ħaġa anka dal-aħħar kont nara l-aħjar lobby tas-saruħa speċjalment diġà tkellimna fuqha ftit ħadu gost bih dan il-kampjonat, però jibqa' fatt li l-aħħar parti mingħajr ma trid issegwiha. Titu ma trid, jien segwejthom kollha. Però ma bqax narafhom. Għax il-pjes ma nafhomx. Il-pjes Maltin bdejt nara fl-ewwel hemm. Kien hemm xi plejer barrani li jinqata' fost l-oħrajn. Tajjeb li tgħid ara dak. Ara dak pereżempju hemm wieħed issa mar ma għandu daqna kbir hekk imma bik il-kar għandiku. Mark Zira, center forward. Dak, li skorja. Għadak bajt niftakru. Tifhem? Maxwell Maja. Għax hemm plejers li barrani li għandhom ċertu għax anka fi żmienna. Fi żmienek, meta kont plejer inti, żmienek għadu sal-lum, għax għadek coach. Hemm plejers barranin tajbin u anka kien hemm barranin, ara kemm kien hemm plejers barranin tajbin. Ta' żmien iktar. Ħallew wirt. Għandek Essien Imbong, tiftakru? Hello, Buzu, kien jitkellem hekk. Missier Imbongijiet. Tajjeb, ħalla żewġ wirtijiet fit-tim nazzjonali. Għax tgħid dawk missierhom omhom Niġerjani, però daka ġew Malta. Baqgħu Malta. Żewġu Malta, il-twildu Malta tfal, għandi dubji qatt marru Niġerja, għandi dubji. Però xorta ma kienx tagħmel differenza, għandek Veselji. Il-Jugoslav kien jilgħab mal-Belt kien dak, le. Mal-Furjana. Xkuħat jgħidlu Veselġi. Għax kien trajl barra dak, mar barra u reġaġi. No, I'm called Veselji. Għaxek jgħidu għaw, ma bħajt niftakaraw ġiri meta jgħidu fuq il-television, iwa tal-muwa Veselji. Għax għalli ju, ċuksin woko. Tajjeb, għandek iħor. Ta' Roger Walker. Ta' Roger, dak jgħet jilab? Tifel jilab u kol. Astina. Jilab u kol. Roger baqaw. Id-differenza jibus. Ma ħallew wirt, dik li qed Iva, imma id-differenza kienet li fi żmien għall-barranin mhux 8, issa nkunu ċari. Diffiċli biex tim iġib 8 plejers barranin tajbin. Diffiċli. Finanzjarjament. It-tajb ma jiġix Malta, ta'. Finanzjarjament jiena xorta nibqa' ngħid. ċertu klabs huma falliment. Però il-ħajja tal-lum għax dak it-tim ġab 8, ma lejna nġib 8. Però id-differenza hija, anzi l-lum għajnuna, l-lum il-klabs qed jieħdu xi ħaġa mill-MPL. Qed ituhom fondi. Mis-sena l-oħra ta'. Mis-sena l-oħra, qed ituhom fondi li inti tieħu ċertu flus, mod speċjali l-klabs iż-żgħar, pereżempju jiena rajt il-ħattarxin. Il-livell tal-barranin huwa lussu. Il-livell tal-barranin għandhom 3-4 barranin in-naxxar. Is-sena d-dieħla żgur li tarhom ma' klabs iktar kbar. Imma l-klabs iż-żgħar biex iġibu 8 barranin, bus illum il-flus tal-ples mhux bħali, jew bħalek.
Ġifieri, il-ġurnalizmu ta' żmienek li kont titħallas ta' żmienek mhux tal-lum, fil-futbol huwa l-istess. Però blajnuna li qed jieħdu llum finanzjarjament, il-klabs iż-żgħar ikunu jistgħu ikollhom il-bidu biex jibdew jinvestu fil-klab tagħhom. Baraw min jgħid, Presidenti, mhux u li jmexxu l-klabs, li iktar werted iġibu plejers barranin milli kemm jitolbu l-Maltin. Hija verità din? Ħanajdlek għaliex hija verità. Illum. Jew għax li l-barranin ma jħassuhom ħafna minn għax illum il-klabs ma tantx jitilqu plejers barranin. Jekk inti r-rota ma ddurx, per eżempju, dak it-tim xtara dak il-plejer, dak it-tim xtara, jekk tħares in players transfers, kemm ikun hemm transfers tal-Maltin? Rali, illum inti rġajt tħall fil-futbol qed tagħmel il-programm, allura iktar issa tibda tisma'. Rali biex ikun hemm plejers Maltin li jimmuvjaw minn tim għal ieħor, kemm kienu transfers kbar li tajda l-plejer kien top mat-tim, marmadaw, ma tantx tara llum, ma tantx tara. Allura barrani ikun differenza. U skont ġib. Għaw barranin li fizmin li kont mal-belt, jini dal-axħar li kont erbat il-kampjonat kelli l-barranin. Għal-Malti kienu tal-livell. Ħatti grazzi kont, Ejju, ma dak huwa l-futbol. Ma dak il-futbol. La, mhux futbol. Ejju, ma bus, jiena ħanajdlek xi ħaġa. Jiena. Imma tirbaħ il-lig u titlaq jagħmluha coaches. Id-dinja kollha. Tej wara xulxin b'telfa waħda. Jagħmluha dinja kollha. Imma inħuk għaliex għax irbaħt il-lig. Jiena ma nistax nifhimha. Ħanajdlek xi ħaġa. U inti bil-fors taf xi ħaġa waqt metta. Bil-fors. Ħanajdlek xi ħaġa. Għax ħaġa tħoss. Jiena. Inti tafni u nerġa' ngħidlek u llum tafni. Jiena bniedem. Ma tantx iddur ma' kantunieri. Bravu. Jiena bniedem m'hemmx uċuħ u direzzjoni waħdem fil-futbol. Jiena l-plejers huma ħbiebi, però min ma jridx ma jkunx ħabib tiegħi, ikollu l-problema. Għaliex l-aħħar mill-aħħar jiena rrid nerfa' responsabilità. Naqblu? Jiena qatt ma kont imweġġa b'dik id-deċiżjoni. Kelli rabja. Però meta jiena niftakar pajjiżi x'għamel għalija fil-ħajja tal-futbol. Il-belt. Ma mhux l-istess President. Le, imma jiena dejjem inħares lejn in-nies. In-nies jiena għadni nirrispettom, il-klabb għadni nirrispettah, u jiena lija il-klabb mhux dak jew dak. Il-klabb huwa n-nies. Jiena dak li jien illum bis-saħħa tal-klabb tiegħi. Mela jiena lija m'hemm ħadd ikbar mill-klabb tal-belt. Il-klabb tal-belt imexxuh in-nies tal-belt. In-nies tal-belt għalihom il-futbol huwa reliġjon u jiena kont muġuħ u dispjaċut, però ma kellix rabja għal pajjiżi kemm hu vera. Mhux għal pajjiżek, għal mod kif Hija, imma kif apprezzawk minn kif qed imexxi imma dak ikunu nies personali. Pajjiżek mhux il-beltin. Tant kemm hu hekk. Ħadd ma qabel magħhom. Mhux hekk tant kemm hu hekk li jiena s-sena l-oħra mort ngħinhom l-aħħar xahar u nofs b'xejn. Illa għaliex il-pajjiżi kien f'sitwazzjoni kera. Allura jiena ddeċidejt li nagħti xi ħaġa. Iva, ma tagħmilix differenza, provajt. M'għandix dispjaċi. Ħassejtek ġesmon dak iż-żmien. Ġo fik kont tħoss li diffiċli ssalvaw naħseb mhux vera. Ħanajdlek. Tgħid ħankun jien il-coach BJ. li il-belt waqgħu għall-ewwel darba fis-storja tagħhom. Jiena ma kontx il-coach, kont technical director. Meta dis-sena kien hemm ċertu kuntatti għax jiena xorta rrid ikun hemm ftit għajnuna u tkellimt ma' xi ħadd li llum qiegħed involut fil-klabb. Għalli, inti miġnun, mort mal-belt is-sena l-oħra. Għatlu ma mhux ma' pajjiżi dik is-sitwazzjoni. Dak li jien illum u dak li inti llum bis-saħħa ta' pajjiżi. L-isem li għandi llum, all right? Qatt ma ninsax għamlu miegħi pajjiżi. Pajjiżi ngħid, dejjem pajjiżi ngħid, ma ngħidx il-klabb jew hekk, pajjiżi għax aħna l-beltin pajjiżna. Ġej nerġa' ngħidlek, ġieli labt kontra pajjiżi u nipprova nerbħilhom. Dak xogħli. Però l-isem li għandi llum, bil-kontribut li tajt il-futbol, bil-kontribut li tani pajjiżi, bil-kontribut li tawni
li tawni klab soħra. Bir-rispett u l-ħbibalija li għandi fil-futbol Malti u jiena taf qatt ma kritikajt il-ħadd. Le. Qatt f'ħajti dak il-mument u daqshekk. Jien għandi rispett kbir mill-klabs kollha. Għax dejjem kellhom rispett kbir lejja. Il-President kien Viktor Xieħa dak iż-żmien? U xek. Hija kif. Imma għalix neħħik, metlix għalek. Jiena Idem xi ħaġa, għallek xi ħaġa. Le, Dejjaqt, nirrid wieħed aħjar wieħed isbaħ. ħanajdlek. Jista' jkun f'qas iż-żmien meta nieqaf mill-futbol u Mela musa. Le, ħanajdlek biex ġej. Le, ma tantx baqa' li xi żmien. U ħanajdlek xi ħaġa di li llum qed ngħidha di għas-semmejta inti milux. Għandi xi ħadd waqt nippjana biex noħroġ ktieb tal-futbol. Tajjeb. U ħanoħroġ il-ktieb tal-futbol biex iż-żgħażagħ tal-lum ikunu jistgħu jkunu jafu minn xi xtaddi mill-futbol. Bus, inti taf x'kienu jgħidulna qabel, u int futboler int tajjeb ma tagħmel xejn. Titħallas tal-futbol, murajdilhom sagrifiċċji nagħmlu. Però f'dal-kliem, f'dal-ktieb. Sa naħlef inti hemm kont taħdem fil-ħanut. F'dal-ktieb Li ma kienx tiegħek. irid jgħaddi żmien li batejt. Irrid nuri d-deċiżjonijiet li ħadd bħala coach u għal xiex waqaft minn mal-belt. Bħala plejer qed tajt? Bħala coach u bħala plejer. X'int anke bħala plejer. Bħala plejer u bħala coach. U min kien coach fi żmien president meta waqaf bħala plejer? Dak iż-żmien kien. Mill-belt. Dak iż-żmien kien minn għalija Karwana Karin kien. U kif għaliex għażil tmur ma bik il-kara? Illa li xina meta kont mal-belt ta' 32 ħanajlek bus kollox jekk il-motivazzjoni tiegħek ma tiqpax tajba tfalli fix-xogħol, fil-futbol, fil-ħajja privata, inti għandek esperjenza kbira u taf xi ġifieri. Il-futbol sabiħ u kulħadd jieħu pjaċir li għal l-flus. Però jekk inti ħatmur għall-flus, tmur fejn tmur, motivazzjoni tispiċċalek. Jiena kont laki nerġa' ngħidlek bis-saħħa tal-klabb li rbaħt ħafna onuri. U jien mal-belt kont lab ta' 16 sena niftakar ħawweġġak ftit l-ewwel logħba kienet kontra r-Rabat, dak iż-żmien kien hemm David. Dak xi daqtej. U kon skurjajt jien dak iż-żmien. U kon nerbaħni l-ewwel b'xejn. Però meta jispiċċalek il-motivazzjoni f'kollox fil-ħajja, tittamel stop. Meta spiċċajt mill-futbol niftakar kienu qaluli biex nieħu t-tim wara Edward Aquilina bħala coach. Għattilhom jiena għandi minix lest, għadni nispiċċa mill-futbol, għattilhom rrid iktar esperjenza, għax biex ħanajdlek bus, biex kun coach tal-belt. Hija xi ħaġa inkredibbli. Jiena kont laki li kont ma' l-belt u jiena belti. Però tittelfa responsabilità bus, u ħanajdlek fiex. U nagħmel appell. Il-beltin jemmu fil-rep. U nagħmel appell il-coach. Jew fil-rep ġenwin, jew anka telfa ġenwina, imma ġenwina. Meta kun coach tal-belt, toqgħod il-belt, toħroġ fit-toloq tal-belt, u ħbieb mill-belt, mela, kif il-ħaqt coach, dak ma jkellimnix, dik ma tkellimnix, dak kellu t-tifel, dak kellu l-kuġin, dak it-siju, nifhimhom, meta ma jilabux it-tfal tagħhom, jew tal-familja, uħossu. Però jiena fil-kuxjenza tiegħi meta ngħid li jien ħadd deċiżjoni għall-klabb u mhux fluċuħ, mela jiena m'għandix problema. Meta l-ħadd coach tal-belt u ġew il-ġurnalisti niftakar il-klabb tal-belt, għattilhom jiena u hekk qiegħed bil-basket ħaltaw ġew biex nibda il-mixja tiegħi coach tal-belt. Però dal-basket li tħalt bih, dan ħajqpa preparat biex meta jiġi l-mument u s-sija, jien naqbad il-basket u nerġa' nitlaq. M'għandix kontroll meta, però dal-ment li n-nies jgħinuni u jiqpa' warajja, mhux se jkolli problemi. Qatt. Għax inti biex tkun coach tal-belt ma tistax tikkontrolla l-players biss. Aħna dejjem ngħidu tfal tal-belt. Proset. Dak li hemm warajk, dak huwa ikbar minn kulħadd. U jiena mbuċċi minn quddiem ngħid
li dawk in-nies li Inti sta tgħidha x'int wieħed minnhom. tifhimni? U kont laki bis-saħħa tal-plejers, u kont laki bis-saħħa tan-nies, u kont laki bis-saħħa tal-presidenti u bid-nies tal-kumitat. U dan dejjem ngħidu tul il-karriera tiegħi. Però weġġajt ukoll. Anka bħala plejer. Weġġajt ukoll, imma illum il-ġurnata minn daw id-deċiżjonijiet tal-limt iktar. Kien hemm piki kbar bejn il-Belt u Birkirkara żmien Viktor Zammit u Joe Karamanakarn. U bint għażilt li tmur ma' Birkirkara. Jew fi żmien Joe Gawxi mort inti. Le, fi żmien Viktor. Viktor. Kif kien ħajrek? Kont mal-beqet tirġu ara, di tista' tgħidin, jew fiktib ukoll ġejja di. Inti f'xi ħin mort tgħid Joe Karamanakarn li ħatiqaf minn mal-bet u xek. Ma nafx tikeċċewk minn għalli inti tlaq. Le. Jiena kien hemm ċertu momenti li dew jinbidlu ċertu affarijiet. U jiena qatt ma rrid li jiena jgħidu u ġejbi anti tafa għandi ċertu età ara kif spiċċa Ġezmon Zeraf. Taf li ċertu ples baqgħu jilabu 38, 39. Isma' ħija jgħidi dik. Naqblu. Ta' 35-36 waqafu għalli, għatlu għadek tifla, għalli marriċ naqannik, nara tifel 20 sena, għas jaf jimxi għaddini bil-ġiri, għax jaf. Jiena dejjem rrit nieqaf il-livell li kun għadu mhux tajjeb, ma tistax intiqpa l-istess livell, u l-livell ta' dak iż-żmien mhux tal-lum bu stafx kien hawn dak iż-żmien. Fek kienu l-immens. Tifhimni? U ta' 32 iddeċidejt li barranġamenti nibdel il-klabb. Tifhimni? U niftakar kien ċempilli Viktor Zammit, qatt ma ninsija. U ntqajna tub u rranġajna morna jien il-Mundu, Joe Gallia, konna morna. Meta rejt il-li. Meta rejt, kienu għadu għedin jibnu. U dak iż-żmien kienu se naqdu mal-Luxol, Birkirkara Luxol. Ejwa. U jiena l-Viktor għatlu smani, għatlu jiena ġejta, u għatlu bnidem tider raġel u daw l-affajt għatlu jiena rrit niġijaw, għatlu baqa li sentej 3 snin futbol niġi namiloma, u għatlu biftejn minn ġlit mal-klab tija, għatlu u nixtieq niġijaw għaxaw xaħġa tittigber. Tifimni? U bdejna motivazzjoni għali. U loba t-nej. Eżat, u loba t-nej, ma tantx konna serin tajjeb. Għat ma ninsija bus. Ġejna tlifna manna xar, niftakar u xej, u tlajna bil-pulman morna, unsibu xeba nis jistennewna. Birkirkara. U ma tijomx tort dak iż-żmien, għax dak iż-żmien kien hemm dik lajta li qed iġibu ċertu players, tifhimni? U l-ġigwa li għalitlu għawxa. Tony, il-gowler dak iż-żmien kien. Għalli joqtaw dak wara, għatlu smara memx trabilta. Għatlu wara n-nis ħallihom, għatlu niftakar, għatlu għax dawk għandhom dritt, tu dal-ment li ma jgħidunna xej, par speċi, u daw bombardamenti. Mort id-dar. Dak iż-żmien kien xrani mant il-belt xi 12,000. Għal dak iż-żmien kienu flus. ċempilt il-Viktor l-għajt ta' ġenna tu nistan iġi l-uffiċju nkellmek għalli. Għatlu press, rajt għalli, għatlu Madonna għalli dawk jisiru għatlu press jiddispeċini ngħidlek. Jimmu ġejktar. Jina baqa li ftit futbol ma jriġi kolli problemi, in-nies ma tihom xtort, illa li Birkirkara bħal belt, kienu mxenqin u jixtuqu jerbħu u jina muġġi iktar. Forsi għamilt 8 lobit. Għalli inti tiġġennen infaq dawk il-flus kollha. Għatlu għandek raġun, għatlu ma jina muġġi iktar. U ma mhux iktar. Daqshekk. Anzi ma sparalek, xe? Daqshekk għatlu jiddispeċini ngħidlek għatlu jina muġġi iktar. Għatlu jina marriċ. Imbagħad waqaf mill-futbol. Imbagħad waqaft, u mbagħad kont bdejt coach tal-miners mal-belt. U kienu kelmuni niftakar Edward kien ħajspiċċa u kelmuni u għattilhom le. Kienu ġabu Chris Malinov li kien miegħi jilgħab mal-belt is-center forward. U kienu għadhom kemm jerbħu l-5 tazzi il-beltu. Kien ċempilli Chris għalli ġes għalli ħankellmek għatlu għalli il-belt offrew li seba' għodam għalli tiġi miegħi. Għatlu Chris daw għadhom kemm jerbħu l-5 tazzi ta'.
Għalli jek nerbħu tazza minnom, għalli nkunu morna tajjeb. Però l-bet jgħidu sitta mbagħad. Issa ta' wara meta morna rbaħna 6 tazzi. Għax dik il-bet hekk magħmulin u issa ġejja l-ġubili. U naħseb hemm moħħhom Iġifieri, battalja ħatkun bej Furjana u bet u l-ġubili reġa'. Iġifieri, umbat kont għamilt stop. Umbat kienu kelmuni biex immur mal-belt kont maħar ormi. X'għandek maħal ormi? Kollox. Tħobbhom int ħafna. Wara l-belt tħobbhom ħafna. Jiena meta bdejt mal-belt kont coach taħal ormi. Wara ħar ormi, wara 30 sena tlajna, għax kienu ilu jumma jitilaw 30 sena dak iż-żmien kelli l-Camillo, kelli l-Ramon dak iż-żmien. U salvajna mill-ewwel. Is-sena ta' wara ġejna r-Rabat, ir-raba post. U ġejna final ta' trophy. Kemm tellew in-nies, ħafna. Mbagħad kont int qajt ma' Matthew, nselmilu minnaw il-familja Tumas. Fennek u xi. Familja Tumas għalija huma nies li jirrispettawni u għall-pajjiż għamlu ħafna. Għattu sman, għetlu jiena rrid inkun naf. Se tagħmlu X'għandek fil-futur. karozza? Kija? Kija. Għet bil-fors, għax ta' Tumas. Però ma għatparajtek. Però ma ħadtix b'xej, Besta tal-li għamitlu reklam, jew jibdeli l-ek waħda l-ek. Mandu bżon reklami, Matthew. U kalli da xegan bivert, kienu għallu l-inti naf, li mort mal-belt, irranġajt mal-belt, ħat ferma mal-belt. Għattilom jina mux vera, ma mux mal-belt. Għattilom jina tuni kelma li tidu tirranġaw biex xi darba ħar ormi jerbaħ. Tazza xkonna ġena, 3 darbit final ta' trofi. Għalli le, għalli għax mort mal-belt, għatlu mela kettajt li mort mal-belt, ħajkolli nirreżenja fis-semifinal. Kien hemm Vince Carbonaro miegħi dak iż-żmien. Għatlu m'għandix oħra x'nagħmel. Illum il-ġurnata relazzjoni tagħna tajba xorta ġifiera ta' dak il-mument. Dispjaċir li huma tant kellhom rispett kif ħadd baqalhom illum. Qed tifhimni? Illum ma ġejt magħhom mhux hekk. Iva, u Technical director jew coach? le coach issa jgħid coach hemmhekk għaliex kont tajt mill-futbol u ma xtaqt nibqa' nkun involut iktar fil-futbol kif kont tatleb. Imma jien għandi rabta tajba ma' ħarqor. X'inhu l-għan tiegħek dis-sena mela? Le, dis-sena qegħdin second u nippruvaw nitilgħu mhux faċli. Second challenge league? Challenge League, ħanippruvaw nitilgħu, mhux faċli, qed tifhem, għax jiena naħseb klab bħala Ormi ma jixraqilhomx dik il-pożizzjoni. Pajjiż kbir. Però għaddewhom finanzjarment ħafna ta' problema kif qed Issa ngħid. jien niskanta xħal ormi inti taf, għax ħabib ma wieħed mill-iktar familji sinjuri li għaw businessmen, business people, f'Malta, mhux bħal ormi biss. Bħal ormi mimli nies tan-negozju, Mimli. U fil-fatt anka fej jidħlu iż-żwiemel Dik il-problema. mimlijin. Ħanajdlek fi Rima. żmieni jiena qatt ma kelli problemi. Il-ground kienu jkun mimli dejjem. Jifri m'għandix problema, dak iż-żmien kienu organizzati, illum qegħdin jikbru qed ikunu organizzati wkoll. In-nies kien ikun jien niftakar ċertu nies kienu jgħidu lin-nies jiġu l-ground u ħarqolmi ma jafux il-fejn ħajxutjaw. Imma l-ground kien ikun ippakjat dejjem. Però ħarqolmi hemm problema. Hemm il-festibus. Il-festi hija lan tagħhom. Hemm iżwiemel ħafna ġifieri, però jekk jiġu riżultati, in-nies kif qed tgħid inti jagħtu kontribut. U llum qed jinbena l-klabb iktar, hemm nies ġifieri li huma involuti reġa' Daħrendino, hemm Robert, il-President, hemm il-Benna, hemm grupp ta' nies. Tifhimni? Li reġgħu daħlu fil-klabb. Għandhom sponsor tajjeb ukoll, qed tifhimni? Hemm sponsor ma nixtieqx noqgħod insemmi għax ma jkunx irid isemmi ismu, qed tifhimni? Biex jgħin il-klabb u nemmen jekk nimxu bil-mod dal-sponsor irid ikabbar il-klabb. Issa, il-plejers barranin li hemm dis-sena ħal-ormi. Kellek sejn fl-għażla tagħhom jew sibthom hemm? Viva, ġibt il-plejers barranin għax inti l-amiċellik hemm problema. L-amiċellik ma tistax tagħmel il-kuntratt il-plejers kollha. Jiġifieri l-kuntratt kull ma tista' tagħmel xi tlieta. Allura l-oħrajn jibqgħu kollha amateur. Qed tifhimni? Mhux bħal immur nifferma għandi l-kuntratt ta' kien għal xi ħaġa hemm il-kuntratt. Is-second division amateur.
Qed tifhimni? Barra biddilt 14 il-plejer, rġajt kif kont għamilt qabel, kollha żgħażagħ, għax inti titħares lejn il-futur. Jekk inti tiġi titla fil-first, ma tix toqgħod terġa' tibdel. Tifhimni? Allura ġib barranin għadhom żgħar, 22 sena, 21 sena, għadhom żgħar garba wieħed kien mal-belt, ġifri kont nilagħbu fi żmien li mort fl-aħħar, u ġibt ieħor John għadu żgħir. Però l-plejers kollha għadhom żgħażagħ. Qed tifhimni? Kollha hemm enerġija, imma happy bihom, qed tifhimni? U nitrenjaw fil-ħodu, pereżempju, meta nitrenjaw fil-ħodu jkolli 17 il-plejer. Dik importanti, għax barranin, eżenaw biex jgħixu bism il-futbol. Hija mal-Maltin jiġu wkoll. Tajjeb. Pereżempju l-ġimgħa konna training fil-ħodu 17 il-plejer, nibdew fis-7 ta' fil-ħodu u wara jibqgħu serina x-xogħol. Nħabba sħana. Jiġifieri jiena nemmen kif dejna ngħidu fuq il-foto. John, kulħadd isaqsi, għalfejn aħna ma nimpruvjawx. Kif issaqsi int, kif Kulħadd. Ejja nkunu ċari, għax jiena ma nistax ma nafx. L-MFA minn kollox għamlet ukoll biex jimprovja l-futbol. Maħniex ngħidu. U kull president li kien hemm. U kull president li kien hemm. Kull president li kien hemm prova jagħmel xi ħaġa. Illum l-affarijiet kibru iktar għax is-soċjetà hija differenti li jsiru iktar affarijiet. Però nut li qed nagħmlu dan qabel ma tinbidel il-mentalità. All right. Mhux se nbidel xejn. U għadu ma nbidel xejn, John. Għadu ma nbidel xejn. L-istess riżultati, kultant jiġu Kemm lajna milux 8, 6, 8. L-istess? Meta konna naqraw. dak iż-żmien? Marħolent kont 8 b'xejn lajna. Ma kontx labt jien, mbagħad kont U wara labt 12 wieħed. Mbagħad kont labt ewwej, konna tlifna weħeb xejn wara lajna 8. Mela. U qed iġibu nies minn barra, coaches tajbin, qed jinvestu fin-nurseries, qed jinvestu fiż-żgħażagħ, qed jagħti kontribut lill-clubs il-daw il-players li jilagħbu żgħar. Imma x'inbidel? X'inbidel? Le xejn. Iġifieri, qabel ma tinbidel il-mentalità, u John, mhux faċli tinbidel il-mentalità fil-futbol. Mhux faċli. Jiena kont ma' klabb li l-players kienu mħallsin ħafna. Meta kont indaħħalhom training fil-ħodu, igergru. Kont ngħidilhom din il-paga tax-xogħol u din il-paga ta' training. Imma mhux jien jew int, kulħadd, u għalhekk nerġa' niġi fejn bdejna, il-presidenti qed jinvestu flushom. Qed jagħtu l-flus mill-familji tagħhom, qed jagħtu l-flus mill-business tagħhom. U jiġu majrin. U ma jdaħlu xejn. U jiġu majrin. Jien Għax li niftakar. jdaħlu tuhom il-klabb. Jien niftakar ħanajdlek, il-belt, is-Sur Joe huwa il-bastum tal-pajjiż. Is-Sur Joe kien spiċċa. Il-players kollha jaħdmu fil-fabrika. Jien ngħidlek xejn ġdid. Miegħu. Jiena ma kontx naħdem miegħu. X'jiena kont ngħidlu. Futbol, xogħol. Jiġifieri da, barra li kien joħroġ il-pagi, investa fil-players li ħaddimhom miegħu wkoll. Illum hawn min jagħmilha di. Hawn min jagħmilha di. Mela jiena kif niġġieled miegħek li inti qed tagħti kontribut il-futbol, mhux il-klabb, issejja nkunu ċari, John. Da jekk qed jagħti kontribut lil dak il-klabb, qed jagħti kontribut lill-futbol, mhux lill-klabb. Lill-futbol. U hawnhekk li ma naqbilx jien, hawn li ma naqbilx, jiena lija jekk qed jagħti kontribut il dak il-klabb, qed jagħti kontribut il-MFA. U din hija il-problema. Din hija il-problema. Imma nitkellmu fuq il-problemi. Li hemm il-problemi naf kulħadd. Imma jistgħu jitranġaw. Tista' ssir differenza. Il-problema hija jekk jiena u inti niġġieldu u ma nsibux it-triq tan-nofs, mhux inta ħadbati, jew jien ħajbati, il-futbol. Il-futbol u kulħadd kif għattajjeb inti jagħmel xi ħaġa tajba l-futbol. Jekk nitkellem fuq illum, l-lum hemm Bjorn. Bjorn kien wieħed minn dak bniedem il-laki li kienu lilu l-involut fil-futbol u jħoss il-pis tal-klabs. U bekk kien jagħti lajnuna il-klabs u bekk jaf minn xi jgħaddi klabb għax Bjorn kien
involut fil-futbol. U inti barra coach tal-Ormi, issa qiegħed konsulent fil-Malta Premier. Mela Nabera. Iva, u għalhekk tħalt fil-futbol? Mela, ħani għaf sekonda mill-inkompli nkellmek, ħal tista' twieġeb fuq daw ukoll. Daw li kitbunna fl-ewwel podcast. ċertu merċieqa, prosit tal-programm, dita interessanti. Xtaqt forsi xi darba x'ħadd ikollu l-kuraġġ jitkellem fuq it-tipjib fil-ground. Jien li nħobb immur il-ground xi ħaġa li vera żommni mill-immur kull ġimgħa. I kif fil-2025 għadna nippermettu li nħallu nies sagħtejn idaħlu ġew ħadd ieħor. L-aktar futbol li nħobb insegwi huwa dak Malti. Imma nieħu pjaċin nara l-logħba barra għax mhux permess tipjib. Irridu l-ground ikun family orientated, imma tieħu tfal b'duħħan ġej għal wiċċhom minn kull naħa. Tal-inqas ma nistgħux ikollna żona no smoking, mhux nispiċċaw nitilqu kmin u nispiċċaw nbidlu s-sit kemm il-darba għax xi ħadd jogħġbu jiġi jdaħħan dritt ġew wiċċna, jew nispiċċaw nilbsu l-maskla biex nippruvaw nieħdu ftit nifs. Anke pajjiż żej bħall-Estonja kien no smoking il-ground. Jekk f'Malta m'għandix il-kuraġġ biex nagħmlu ground no smoking, għall-inqas ikollna żona fejn nitħallaw naraw logħba u nieħdu n-nifs. Grazzi u prosi, John. Fil-fatt, Alan wieġbu għalli biex ngħaddi t-tweġiba tiegħu punt validu nieħdu nota. Però interessanti di, Oħra. Mistoqsija naħseb tkun tajbija li ssir xi tip ta' għajnuna biex jgħinu l-klabs meta jkollhom pjanat xi koreografiji in terms ta' permessi u għajnuna biex issir ġol ground. Mistoqsija oħra fuq il-ground tista' forsi ssir xi stand oħra faċċata ta' toni bezzina jew centenary l-istents qegħdin viċini ground filwaqt l-istents bħalissa żgħar wisq. Hawnhekk wieġibni wkoll lan is-centenary faċċata hemm li tintuża l-muturi u l-informazzjoni li għandi mhux tal-MFA. Ma tistax. Hibs hemm training grounds jintużaw għal warm-up normalment, mhux sajtuhom biex jitellgħu stand. Naħseb l-stand li hemm ta' bezzina fl-opinjoni tiegħi huwa tajjeb jien. Oħra, prosit tal-podcast, Josef Galdeza, il-ġurnalist. Welcome back, Bużu, thank you. Il-Malta Premier qed tagħmel xogħol tajjeb, trid tattirek tan-nies il-ground u ground għad ikun il-ħaġa tal-familja kif kien fi żmien fil-passat. Hemm bżonn li jinbidel il-kalendarju biex jiġu aġevolati l-klabs li jikkompetu fl-Ewropa. Ikellmu wara. Plasek jridu noħorġu mill-comfort zone u jispiċċaw il-klabs għawċin milli jkollhom li jkaljhom, eżatt kif għamlu Victoria Hospice issa ġur li għadda. Ma nafx għandax taqsam di, għabdi x'għandu jkollhom li jkalix li. Għalix le. Imma għal-kem ħajaddu ħafna klabs minnhom ħajamlu bħal Victoria Hospice. Jien hekk ngħid u diġà min qed jaħdem. Naħseb għalhekk tefagħha jien. Daw l-affarijiet jien nħambaq fuqhom aktar minn 20 sena. L-MFA lab sistema ta' futbol għal iktar minn 120 sena. Sistema li l-antika u falluta. U fejn ma wasalna kien fuq l-ebda livell f'dan l-isport. Oħra, if you don't mind, I'd like to suggest introducing a feature where the attendance ed interessanti. Dan għannu Will-Attard Flores, da xtaq talab li nibdow najdu diġà tkellimt ma' Sandro Mikallef li qed jaħdem fuq u ġbitu l-idea li nibdew ngħidu kull ġimgħa kull tim fil-Premier kemm kellu attendenza. Mhux biex ngħidu kemm hemm ftit, le biex pereżempju ħaż-Żabbar kellhom 500, in-Naxxar kellhom 200. Tista' ssir għax ikunu jafu. Ħalli inti Iżomm il-kompetizzjoni. nżommu statistika. U tim li jkun itella. U jibdejt, naktar minnkom ikonna nies, ejja ħammorru ta' ħalli Jistgħu jagħmluha. namlu competition fl-istess ħin, ejja ħantallu Ara, iżjed nies. ħanajdlek, John. Interessanti. Daw l-affarijiet li qed taqra huma importanti. U kif ġiġajjina, daw in-nies li qed jiktbu daw l-affarijiet, daw ikunu nies iħobbu l-futbol. U meta bniedem jgħaddi suġġeriment għax iħobb il-futbol. Let's go. Interessanti. U jrid jara il-futbol jimprovja. Issa, tas sigaretti naqbel. Bażikament 75% li tmur il-grounds barra, inti mort. Ma tantx għadhom ipejpu, u jekk ipejpu ħetu jaqbduh ma jidħolx iktar il-ground. Jiena forsi ma naqbilx li jkun il-ground kollu le ħalli jidraw is-sistema.
Però naqbel ma dak is-sinjur Jien ma tajjeb pejjibx, li ma qal. nifhimha li min Però naqbel, min ma jpejjibx is-sigaretti dejqu. Issa jenkunu ċari. Tagħmel section. U l-problema hi li għal da sinjur li mhux min ipejjeb ikollu jqum u jmur għalih waħdu, ikollu jqum ħaddieħor. Li l-etika tajt jekk jiena ħampejjeb, l-ewwel insaqsi min kien hemm ħdejja jdejqux is-sigarett. Jekk idejqu, inti tqum mhix lieħor u tajjeb li jkun hemm l-erjas u serraħ rasek Alan huwa bniedem li daw l-affarijiet jieħu pjaċir bihom u jisma' u jitgħallem u għandu għal-qalbu in-nies li jiġu l-graw. Interessanti. Għax Alan qed jagħmel minn kollox biex in-nies jiġu l-grawn iktar. Però u hemm oħra tal-lawċin, pereżempju, jiena nemmen li l-lawċin jista' jkun li sekk ħajġri kif qal Però is-sinjur. jiena għamil żmien ngħix hawnhekk. Ivi. U għat għandih bikun nitlaq kull ġimgħa. Illum l-Awċina x'tilfu mal-qara l-Victoria Hospes, festa għamlu, 100%. Basta marru Malta, li ċampion sara ma rabħolhomx. Friendly, qed nitkellmu. Għax illum Victoria Hospers għawdex jarawhom. Irrabjati għalihom. L-Awċin. Jarawhom. Mhux tal-Victoria Hospes. Jarawhom. Tin kbir għal-pajjiż. Però jiena bniedem li nħobb għawdex ġon. Ukoll għandhom president. U għawdex, eżatt, u għawdex nħobbu. Jiena meta immur għawdex ix immur ta' spiss nagħmel 4 tiem, 5 tiem, relax, dejjem imur nara l-futbol. U ma tibdew jgħiduli kemm jonfqu flus il-presidenti, imma daw xi jieħdu lura. Dawk xejn. Għas il-klab ma jieħu 7,000 jekk jieħu l-jieħu. Mela, daw il-flus daw mhux ħajmorru fl-Ewropa. Xejn, kien. Xejn. Qed jinvestu. Iduru dawra bil-coach. Bravo. Iġifieri daw huwa min jaħseb li għandu jikkompeti fil-lik Malti, minix ngħid ħażin, però hekk ħajsir hekk il-futbol Awċi se jispiċċa. Nasgu. Naqblu? Għall-ħares jispiċċaw. Le, naqblu? Allura l-antikità tal-pajjiż ta' Għawdex jispiċċaw bla futbol. Tradizzjoni tittibqem. Jiena John meta mort l-Amerika. Iżda minn forsi jiġu jilagħbu Malta. Meta mort l-Amerika man-Nazzjonal monna narabu friendly, stidnuna fil-klab tal-Maltin. Il-klab tal-Maltin, New York. U bdejt nitkellem magħhom, ġes, all right, int minn fejn int, minn Għawdex, però insomma l-belt jien, inti minn Għawdex, insomma bil-Kirkara, inti. Iġifri daw l-Awċi li jgħixu l-Amerika, kollha fissati fuq il-futbol. U nafu koll li ċertu nies li kellhom il-biznis barra u l-lum ġew, kollha investu fil-klab Awċi. U l-Awċin l-iktar li għandhom għal-album bħala teams l-ħamrun u l-belt. Per esempio għansira ħafna, u mux għaxem Joseph Portelli. Għabel Joseph Portelli. Iva. U issa peress li daħal Joseph Portelli u koll fil-futbol, iġifiri l-Awċina tilkunu ħafna msemmin fil-futbol Malti. Allura daw il-klabs li qed joħorġu ħafna flus. U jissu ma tantx ikollhom isem. Il-motivazzjoni d-dejjeku. Żgur, oħra. Ħanaraw. Proset tal-podcast. Issaqsi minn konċernat, meta beħsibna jirranġaw l-scoreboard tal-Hibs Ground. Kellimna fuq għajna walandik. Mela proset. Għarru kaza, ilu sentejn ma jaħdimx. Plus li ntlabu l-obbit ta' kwalifikazzjoni Ewropej u għajna ċajt mal-Europa. Għalla nit jaħdem fuq. Fil-fattala mbaħt li għaw biex jwieġbu, għalfejn ma xandux il-lob kollu. Ifimni ġon. Qed jgħidu taw ditt il-PBS biex xanda l-lob kollu. Eventualment mal-introduzzjoni tal-FVS li huwa l-VAR, bil-fos jidri xandu kollha, bil-fos jidri jittieħdu kollha. Il-lob kollha għandu jkun live. Ġifieri, suppost minn Novembru. U hekk qed jaħdmu biex isiru l-lobiet u fejn naf. Per eżempju, għalli dak li qed inti għaddiem diskussjoniet ma' ħil biex tinxtara scoreboard ġdid. Kommessi li jkollna scoreboard ġdid dal-istaġun. Iżda finalment ir-responsabilità hi tal-Hibs. L-MPL qed tagħmel minn kollox. Barra li tgħin il-klabs finanzjarjament. Tgħinhom ukoll fuq il-problemi, jien għandi informazzjoni li biex tibdel dik li scoreboard għax il-biraħ bdejt nitkellem ma' wieħed qiegħed magħna, tiġi xi 40,000 din l-scoreboard tal-Hibs. U Alan qed jagħmel minn kollox biex jgħinu lill-klabs biex isibu daw l-affarijiet. U dik meta tagħmel di scoreboard, tibda titfa' reklami. Fil-sponsors ma tiġiborhomx 40,000. U l-problema jibda kampjonat u ma jkollok sport.
U il-grounds ma tantx għandna. Per eżempju, bdejt nara l-fixtures għandna ħafna grounds. Ħafna lob se nilagħbu l-ground tal-ħibs. Ħabba l-ħaxix. Il-grounds tal-ħibs. Issa jitfarraku. Kemm u Alla jbira kawek nagħti proset il-ħibs li l-ground qiegħed bellezza. Ma xadu ma l-bicċeta ta' Dawk il-lobit kollha, issa l-MPL għadda problema. Fej se jintlab il-lob? Fej se jintlab il-lob? Fej se jintlab il-lob? Per eżempju, jekk jilabu l-belt, u jekk jilabu bil-kirkara, u jekk jilabu per eżempju l-ħamrun. Fej se joqogħdu n-nies? Ta' min il-problema tal-MPL? Allura qed jippruvaw jagħmlu. Tittaħsibhom minn issa xi xita waslet Disgur. Grounds mawxu. X'bata minn nazzjonal. Mela, hemm nazzjonal. Hemm nazzjonal u taqali. Taf kemm jintlab lobit taqali wara xulxin? Jiġifieri vera taqali għandna problema. Jiena kemm ili fil-futbol qatt ma rajtu ħażin hekk il-ground. Tal-biża'. Għax taqali. Darba minnhom għamel żmienek. Però John taqali anke t-timijiet ta' barra jiena niftakar. Right? Dejjem ifaħruh it-timijiet ta' barra il-livell ta' pitch li dejjem kien. Imma ġara. Għawek ġifiri ma jfissirx għax inqala xi ħaġa issa inkisru tajjeb kollu li kien hemm. Ġifiri, però dis-sikwazzjoni li issa l-lobit żdiedu ma nistax nagħti numru kemm hemm lobit minn għaliex 48 game. Ġifiri, il-lobit żdiedu f'dis-sikwazzjoni li ġi taqali bħalissa u hemm in-nazzjonal ukoll. U issa għandna problema. Qed tifhimni? Problema sabiħa ma problema jekk il-ħamrun jgħaddu. Dik hija problema kbira. Tuħu pjaċir. Imma għaliex għax daw iridu dati oħra biex jirabu. Mela ma min se jirab diġà trasferita tal-belt. Ħadd intlabna li Għax il-belt jidu jiblu Ħadd intlab. 8 kienu kontra l-belt. Għaliex? Imma Tminja berba. jiena fuq di tal-klabs għaw ġifieri daqsxejn problema. Il-klabs dejjem igergru. Jien niftakar fi żmieni. Aħna konna niġu bejn l-MFA u l-klab. Le ma tmorrux ma l-MFA tiftakar John. U għax aħna nħallsukom u sebaħu dala. Mela. Qed jikkritikaw pereżempju ċertu klabs fuq il-kampjonat. Min ivvota l-kampjonat? Il-klabs. U għal xiex? Għax qablilhom. Għax il-ħamrun dejjem kienu b'saħħithom daw it-tliet. U min gawda? Il-ħamrun. Ħamrun. Tajjeb dejjem tajjeb jibqa'. Qed tipprova tifhimni. Taf ħar-referis u hawnhekk ir-referis tgħid għax ir-referi kontra daw, kontra l-belt, kontra Bikirkara, kontra Ħamrun. Meta tara il-staġun kollu, kollu xi parti. U bla VAR. Waħda favori. Issa din hawnhekk Mario Għaxa kiteb għaliex il-VAR ħajibda minn Novembru, ma konniex nafu se jibda minn Awwissu lik. Iva ma, inti ħana l-ġun. Iva, U l-VAR muġġej, imma l-VAR muġġej full. Le, sorta tajjeb kif ġej. Muġġej full, Għaliex iġaverina tkellim da xej mara, semmejtu, tifimni, biex iġib il-VAR ġun, mux faċli. Xorta anka dal-VAR li ġej għadhom qed jaħdmu fuqu. Għaċċertu pajjiżi jużaw da. Allura inti taf kif jagħmlu, l-ewwel jitrenjawhom fil-referees u f'daw l-affarijiet. Ġifieri, però konvintu perswasi għaliex l-an ta' kulħadd huwa il-futbol Malti jgħinuh u l-klabs jiġu jgħinu. Grazzi Ġesmont, irrid ngħidlek li għana nagħmel biex xogħol tajjeb ideffessilek fin-nofs minħabba l-fatt li inti ma kontx minn daw li lab ta' 16 sena il-futbol f'Malta bdejt b'gow kontra r-Rabat mis-sek tisħi. U bqajt dak żmien, dak kien futbol leb, bqajt tevolvi ruħek għal-futbol tal-lum. Allura, dak żbart l-esperjenza, żida mill-esperjenza moderna. Taf kemm taf fil-futbol qatt ma taf xejn. Però John, ħadd biex li ntqajt miegħek, nies bħalkom huma importanti fil-futbol. Kif jien l-istess jibqajt nara il-logħba tal-futbol jgħidu ma żviluppax fid-dinja, mhux vera, l-logħba tal-futbol saret iktar tattika. Il-coaches illum għandhom saħħ iktar mill-plejers, illum għaċem 3-4 plejers jaqbżu 6 u jiskurjaw. Illum jilabu l-logħba minn wara ġejja differenti. Ma sabiħa wkoll. John, kif għad fuq il-Presidenti anke fuqkom ngħid, meta jispiċċaw dawn nies bħalkom li dejjem kellkom rispett lejn il-plejers kienet importanti. U jalla
Bambini tik is-saħħa biex tibqa' fil-futbol. Nirringrazzjak, Ġesmon, nirringrazzjak diskors tiegħek, nirringrazzjak tal-esperjenza qasant magħna. Dan kien it-tieni podcast vera ħadd peċin nagħmlu u niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla l-erba' fis-7 ta' filgħaxija fit-tielet podcast. Jista' jkun podcast ta' suċċess. Issa naraw li jkun miktub fl-istorja.